Id-dentist Jeffrey Pulicino Orlando ressaq protest ġudizzjarju fil-konfront ta' numru ta' entitajiet brabta mal-mod kif tarif dwar il-ħajja privata tiegħu jispiċċa fil-blogs. Fil-waqt li jenfasizza li l-ġurnalist għandu jkun liberu għalli spiċċa fil-mira ta' ċerti stejjer li kull ma rrapportaw dwaru kien li qiegħed fuq btala jew jiekol f'restorant partikolari ma' sieħba jew xi ħbieb. Kien fid-dawl ta' dan li fetaħ il-protest kontra l-kumpaniji tal-komunikazzjoni Go, Vodafone u Melita kif ukoll fil-konfront tal-Ministru tat-Telekomunikazzjoni u l-Awtorità Maltija għall-Komunikazzjoni. Permezz ta' dan il-protest Pulicino Orlando talab li stejjer ta' dan it-tip għandhom ikunu ċensurati għaliex ma jxekklux il-ħelsien tal-ġurnalist fid-dawl li m'għandhom ebda valur ġurnalistiku. Fil-fatt argumenta li stejjer bħal dawn żgur li m'għandhom l-ebda valur ġurnalistiku u jinkitbu biss bilan ewlieni u waħdani li jdejqu lil dak li jkun. Fil-protest jingħad li dan ġala darba l-esponent ikun akkumpanjat minn familjari jew ħbieb li mhumiex fil-ħajja pubblika f'dawn l-okkażjonijiet. Pulicino Orlando argumenta wkoll li dawn joħolqu problemi fil-konfront tiegħu bħal meta jsifer u l-proprjetà tkun esposta għal reati kriminali. Il-protest jgħid li Go PLC u Vodafone Malta PLC kienu iffirmaw Code of Conduct for Electronic Content Provision by Electronic Communications Undertaking in Malta datat April 2010. Intqal li f'sezzjoni f'dan id-dokument bit-titlu Menacing Content f'paġna 25 tal-istess kodiċi, il-kumpaniji kienu qablu li materjal ta' dan it-tip kif spjegat kellu jiġi ċensurat. Il-protest jgħid li minkejja dan stejjer ta' dan it-tip xorta waħda qed jitħallew jiġu trasportati fis-sit in kwistjoni. U għalhekk iddaħħlu wkoll responsabbli l-awtoritajiet tal-komunikazzjoni. Il-protest kien iffirmat mill-avukati Edward Gatt u Veronique Dalli.